Ftit tal-ħin biss wara li l-Gvern għamel U-turn u ħabbar li kien iddeċida li jissospendi t-tender għal privatizzazzjoni tal-parkeġġi, fl-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra tar-Rappreżentanti Dr. Angelo Farrugia f'isem l-Oppożizzjoni saħaq fuq il-ħtieġa li tinstab data biex tkun diskussa l-mozzjoni tagħha dwar din il-kwistjoni. Jiena qed ngħid illi aħna rridu aktar minn hekk, aħna rridu ikun hemm konsultazzjoni wara li jkun hemm iddiskussa din mozzjoni wiesa' adekwata mal-Kunsill Lokali rispettivi, mal-korpi konsultivi u mal-pubbliku in ġenerali. U bagħad it-tielet element tal-mozzjoni. U bagħad ikun hemm ir-rapport min-naħa tal-Gvern fil-Parlament biex bekk inkunu nistgħu niddeċiedu sa jsir iktar quddiem. Mela, l-urġenza tal-mozzjoni għadu hemm. Waqt l-istess laqgħa d-Deputat Jeffrey Pulicino Orlando qabel mal-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni. Imma naħseb il-fatt li kienet ħassir xi ħaġa li mhijiex floka, il-fatt li kienet ħadd tiġi ipprivatizzata mingħajr ma jitressaq suġġeriment jew diskussjoni quddiem il-Parlament u mingħajr l-ebda forma ta' konsultazzjoni whatsoever b'dan il-mod tajjeb wara dar kulħadd prattikament għalija iva hija materja li għandha tiġi diskussa. L-istess għamel Franco De Bono. Jiena jidhirli il-fatt li l-Gvern irtiraħ ostingat huwa parti mill-Gvern. Ma jistax ikun f'dal pajjiż nibqgħu sejrin biha. Kulħadd jibqa' bil-liħa. Jeffrey Pulicino Orlando waqt li faħħar id-deċiżjoni li jkun sospis it-tender ikkritika bla ma semmeħ bismu lil Ministru Ostingat għad-deċiżjoni li prova jieħu minn wara dar il-Parlament. Imma serja ħafna l-fatt li kien hemm min kellu l-arroganza li b'mod arbitrarju għall-aħħar tajjeb irressaq din il-possibilità. Aru każa, dan hija art pubblika. Art pubblika. U iva ta' min naraw kif hawn min da f'pajjiż ma ġrax l-ewwel darba, kif hawn min f'pajjiżna minn għalih li art pubblika hija art tiegħu. Isu biex jiddisponi minna u nnifsu, waħdu, with respect, abbus ta' poter ċarda kien. F'dan l-isfond il-Web Laburista Joe Mizzi qal li t-talba tal-Oppożizzjoni issa kienet qed tgawdi l-fiduċja tal-maġġoranza fil-Parlament u għalhekk kellha tiġi milquha. Jidher ċar li aħna nirrepreżentaw l-Oppożizzjoni qed nagħmlu ċara dina importanti diskussa immedjatament, hemm ukoll min-naħa tal-Gvern. Qed jindikaw li iva din hija importanti tiġi diskussa wkoll. U allura jiġi ċar, mod min jemmen demokratikament, min jemmen fid-demokrazija, il-maġġoranza assoluta rridu għal tiġi diskussa malajr. Il-Viċi Prim Ministru Tonio Borcia l-bidu insista li t-talba tal-Oppożizzjoni ma tiġix milquha, madankollu mbagħad qal li kien ser jitkellem mal-Prim Ministru biex jagħti risposta f'seduta oħra. Il-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra ġiet aġġornata għal nhar il-Ħamis wara nofsinhar.